B'investiments ta' aktar minn 8 miljun euro l-kumpanija Malta Public Transport xtrat 30 xarabank ġdid li se jilqgħu għad-domanda tal-passiġġieri li jużaw it-trasport pubbliku. Il-General Manager tal-kumpanija Konrad Pulja qal li bekk tal-ewwel 500 il-karozzi tal-linja illi qegħdin fis-servizz. L-idea hija li daw ħajmorru fis-servizz minnu fih mill-ewwel biex inżidu l-flotta li għandna ta' trasport pubbliku. Għaliex is-sena l-oħra ħassejna li kien hemm żieda sostanzjali fl-ammont tan nies li jużaw it-trasport pubbliku f'Malta u Għawdex u f'Novembru deċidejna li ejja nilqgħu għal dik id-domanda li qed tiżdied biex inkunu nistgħu qabel is-sajf fil-fatt f'April inkunu nistgħu noħorġu karozzi tal-linja ġodda. Bħala regolatur transport Malta tassigura fost oħrajn l-operatur ta' trasport pubbliku qed jaqdi l-tiġijiet tal-passiġġieri. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta, Mark Mallija qal li trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd wassal sabiex din is-sena żdiedu l-passiġġieri illi qegħdin jużaw tal-linja tal-qabel mal-ewwel 3 xhur tas-sena l-oħra. Appelli li qed isiru l-użu u l-tibdiliet li jsiru biex joħolqu servizz iktar effiċjenti qed jaħdem għax l-ewwel 3 xhur biss ġew wera żieda ta' 19% fl-użu tat trasport pubbliku li qed jingħata b'xejn. Fit-tnedija tal-investiment il-ġdid il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal il-pjan huwa li sa tmiem is-sena d-dieħla l-operaturi kollu fil-flotta tiegħu 120 karozza tal-linja illi taħdem l-elettriku sabiex jieħdu post il-karozza tal-linja preżenti illi jaħdmu bid-diesel. Il-Ministru Bonnet qal li l-Gvern impenjati li jindirizza it-traffiku tant li bħalissa għaddejjin taħdidiet mal-partijiet kollha li operaw fil-qasam ta' trasport dwar pakkett ta' miżuri biex jindirizzaw din l-isfida fosthom tibdil fir-rotot tal-karozzi tal-linja li nbidlu l-aħħar fl-2014. Bħalissa għaddej diskussjonijiet mal-Malta Public Transport, ma' nistana fit Transport Malta biex namlu rating tagħhom daw ir-rotot. U hemmhekk anke nibdew nbidlu naqra l-mentalità. Aħna għatta fid-diskors tiegħi aħna l-mentalità li il-belt tal-linja ċentru tal-linja kollu l-belt minn kull imkien ġej minn fejn ġej. Għandha tibqa' hekk. Ja waħda mill-affarijiet li qegħdin nistaqsu lil nfusna eventwalment ħansaqsu lin nies ukoll. Iċ-Chairman tal-Malta Public Transport Felipe Cosmen qal li dan l-investiment huwa maħsub sabiex itejjeb l-effiċenza tat-trasport pubbliku.